Is-somma miġbura hija ta' 2,207,262 euro. Din hija s-somma finali li nġabret waqt il-maratona għat-tfal kollha li saret matul il-jum tas-Sibt organizzata minn The Malta Trust Foundation. Din il-maratona għadda meta għaddejja għal 12 sija fejn f'diversi momenti intwerew intervisti ma' tfal li benefikaw minn din il-fondazzjoni. Dawn ingħataw apparat apposta li letteralment bidlilhom ħajjithom hekk kif issa jistgħu jikkomunikaw aħjar mal-familja tagħhom. Bis-somma ta' ftit aktar minn 2 miljuni The Malta Trust Foundation tista' tkompli tgħin l-aktar tfal li għandhom il-kundizzjoni tal-awtiżmu jew li huma neqsin mid-dawl. Preżenti għal din il-maratona kien hemm fost l-oħrajn il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech flimkien ma' Martu Anne-Marie Grech li qattaw diversi ħin jirrispondu telefonati. Preżenti wkoll diversi deputati u uffiċjali tal-Partit Nazzjonalista fosthom is-Segretarju Ġenerali Michael Piccinino. Bernard Grech qal li bil-ġenerożità tal-poplu Malti Wawċi din il-fondazzjoni tista' tgħin l-aktar tfal jikkomunikaw mal-qraba tagħhom kif ukoll ikollhom kwalità ta' ħajja aħjar grazzi għall-apparat teknoloġiku li toffri din il-fondazzjoni. Ninsab emozjonat u fl-istess ħin kuntent. Kuntent għaliex hemm soluzzjoni. Hemm soluzzjoni għal dawn it-tfal illi għandhom diffikultajiet. U inti li qed tismana li qed tarana fidejk għandek is-soluzzjoni għal dawn it-tfal. Immaġinaw kemm tista' tagħmel differenza. Il-Malta Trust Foundation ġiet imwaqfa 8 snin ilu mill-President Emeritu Marie-Louise Colleiro Preca. Waqt il-maratona hija qalet li tinsab gburija bis-somma li nġabret fil-waqt li saħqet li b'din is-somma aktar tfal jistgħu jingħataw l-għajnuna.